Ir-rapport ikkummissjonat minn Jaspers, organizzazzjoni ta' l-Unjoni Ewropea, jagħti 4 rotot ta' kif tista' ssir il-mina bejn Malta u Għawdex, 3 metodi ta' kif tista' tinbena u indikazzjonijiet ġenerali dwar fejn jistgħu jsiru dħul u l-ħruġ f'Malta u f'Għawdex. Bil-mina traġid bejn Malta u Għawdex se jieħu 8 minuti. Ir-rapport jagħti indikazzjoni ta' kemm ser tiġi tiswa l-mina bejn Malta u Għawdex minn minimu ta' 150 miljun euro għal massimu ta' biljun euro. Fil-preżentazzjoni ta' dan l-istudju il-Ministru Austin Gatt qal li mhux ser tkun appoġġjata ebda rotta li toħloq problemi ambjentali u li preżentament hemm ftit wisq informazzjoni dwar il-formazzjoni ġeoloġika taż-żona in kwistjoni. Ftit ta' żmien ieħor mistenni joħroġ it-tender biex isir feasibility study illi għandu jkun ħafna aktar dettaljat u f'każ li dan jirriżulta li l-mina tista' ssir, pajjiżna japplika l-fondi tal-Unjoni Ewropea li bihom ser tkun iffinanzjata l-mina. Austin Gatt qal li huwa prematur li jitkellem dwar ħlas biex wieħed jaqsam min-naħa l-oħra bil-mina u li jekk tinżamm ir-rata preżenti tal-vapur ikun hemm profitt għal dak li hemm bżonn għal manutenzjoni tal-mina.